Ir-Repubblika ta' Malta l-ewwel 50 sena 1974-2024 hija wirja li qed tittella fil-Palazz tal-Gran Mastru fil-Belt Valletta li qed tfakkar il-5 deċenji ta' pajjiżna bħala Repubblika. Il-wirja tinkludi dokumenti, artifatti u wirjiet li juru r-reżiljenza u d-determinazzjoni tal-mexxejja ta' pajjiżna fil-kisba ta' pajjiżna bħala stat sovran. Preżenti għat-tnedija kien hemm il-President Miriam Spiteri de Bono, il-Prim Ministru Roberta Bela u l-Ministru għall-Wirt Nazzjonali u l-Kultura Owen Bonnici. Il-President qalet li din il-wirja tagħmel ġieħ lil Maltin bħala ġens u sostni dwar l-importanza ta' aktar edukazzjoni biex il-ġenerazzjonijiet li ġejjin ikunu jafu dwar din il-ġrajja. Il-Prim Ministru fisser din il-kisba kostituzzjonali bħala parti mill-qofol ta' dik li hi Malta. Sostna li l-President tar-Repubblika ta' Malta jirrappreżenta l-għaqda nazzjonali waqt li tkellem ukoll fuq il-kisbiet kbar li għamel pajjiżna f'dawn l-aħħar 50 sena. Il-Ministru Owen Bonnici qal li dan il-mument storiku kien parti minn sensiela ta' avvenimenti ewlenin. Spjega li kull wieħed minn dawn il-passi kien ir-riżultat ta' ħidma kollettiva u sagrifiċċju. Din il-wirja minn Heritage Malta tinkludi wkoll ktieb komplementari bilingwi u illustrat huwa disponibbli għax-xiri.